Tensjoni, manuvri u firdiet. Dawn kienu l-karatteristiċi ewlenin li sawru Sajf jaħraq għal Partit Nazzjonalista li qed jażel kap ġdid flok Simon Busuttil. Wara li l-Partit Nazzjonalista reġa' tilef l-elezzjoni ġenerali u kiseb l-akbar telf elettorali mill-indipendenza l-hawn, Simon Busuttil għadda dikjarazzjonijiet konfliġenti f'inqas minn 24 siegħa. L-ewwel qal li xelf jamma u tal-impressjoni li se jibqa' iżda l-għada li ħareġ ir-riżultat diżastruż għall Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil kien iddikjara li ma kienx se jibqa' kap. Din il-fjamma illi xalna għandna nżommuha ħajja, għandna nżuha mixawla u għandna nżommuha għaddejja. Għaliex ikun ħażin jekk din il-fjamma nitilquha issa illi għamilna daqstant għaliha. Qed inħabbar illi jiena mhux ser nibqa' inmexxi l-partit u se nara illi minnu fih jibda il-proċess sabiex jiġi elett kap ġdid. Fil-bidu tas-sajf l-establishment nazzjonalista bdiet timbotta kemm tista' biex Busuttil jibqa' kap, tentattiv li falla u beda l-proċess sabiex jinfetħu n-nominazzjonijiet għal din il-kariga. Kienu 4 l-kontestanti li tefgħu in-nomina tagħhom. Adrian Delija li ilu żmien igawdi minn taħt gvernijiet nazzjonalisti kien l-ewwel wieħed li wara l-interess. Warajh iddikjara l-interess Chris Said. L-eks Ministru Nazzjonalista kien l-uniku deputat parlamentari li resal quddiem u tefa' n-nomina tiegħu. Fl-aħħar jum li għalqu n-nominazzjonijiet, it-teżorier tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone u Frank Portelli tefgħu in-nomina. Sorpriża kien Frank Portelli li tul il-kampanja kien l-uniku wieħed li attakka kemm felaħ l-establishment biex imbagħad fl-ewwel round li vvotaw għaliha l-kunsilliera ġab biss 11 vot. Il-kampanja bdiet u magħha bdew l-attakki, l-intriċċi u l-manuvri. Dik li suppost kellha tkun tellieqa bejn il-ħbieb spiċċat f'taqbida ħarxa bejn fazzjonijiet differenti li ħonqu lill-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant Simon Busuttil baqa' kap caretaker jagħmel dikjarazzjonijiet negattivi waqt proċess elettorali fih dan il-partit tiegħu. Il-kampanja kienet waħda taħraq l-aktar bejn Delija, Said u Perici Kalaxxone. Il-blogger nazzjonalista Defni Caruana Galizia ħarġet allegazzjonijiet serji dwar Adrian Delija fosthom li daħħal flus mill-prostituzzjoni u minn siti tal-pornografija u li kellu kont f'Jersey. Dan wassal biex Delija jkun investigat mill-partit li beda jaspira li jmexxi. Fis-satra tal-lejl ta' 30 ta' Wissu waslet il-kundanna fuq ras Delija. Is l-invista ta' riżultanzi ċari u serji tal-Kumitat ta' Etika ikun xieraq li Adrian Delija min jeddu jirrikonsidra l-pożizzjoni tiegħu bħala kandidat għal din l-elezzjoni. Saħansitra anki Simon Busuttil kien bagħat messaġġ ċar lil Delija. Jien nista' nitkellem għalija li kieku kont jien iffaċċjat b'dan it-tip ta' rapport fil-pożizzjoni ta' Adrian jiena kont nirtira minn din l-elezzjoni. Iżda Delija għamel ta' rasu dan fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista ma sab xejn ħażin fit-3 kandidati l-oħra. Ġimagħtejn ilu l-kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista ivvotaw sabiex jintaslu żewġ kontestanti minn fost l-4. B'Delija u Said irnexxilhom jagħmlu din it-tiġrija sal-aħħar bdiet kampanja oħra qalila. B'Delija u Said spiċċaw anki tajru fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista. Esponenti fil-Partit Nazzjonalista komplow iħawdu fil-Borma bil-President tal-Kunsill Amministrattiv Carola Kulina ikun minn ta' quddiem biex jattakka lil Delija u jgħid li ma jridx li l-Partit Nazzjonalista jinħakem il-Mażonerija. Dwar il-Mażonerija, il-Partit Nazzjonalista spiċċa anki biex issospenda lill-avukat ta' Delija Arthur Azzopardi li kien membru fl-Loġġa tal-Mażuni. Sa dan it-tant il-botti bejn Delija u Said ma naqsux sal-aħħar minuta tal-kampanja tagħhom biex il-kandidati spiċċaw kif bdew, jiġifieri bil-banda.